L-Arkivji Nazzjonali ta' Għawdex qed jospitaw wirja ġdida dedikata lit-tieni gwerra dinjija u l-impatt li ħallet fuq il-komunità Għawċija. Din l-ewwel wirja ta' xorta tagħha f'Għawdex tiġbor fiha dokumenti, ritratti u oġġetti oriġinali li joffru perspettiva diretta tal-esperjenzi ta' kuljum, il-biżgħat u s-sagrifiċċji li għaddew minnhom l-Għawċin matul il-konflitt globali. Il-wirja tfakkar fl-isfidi kbar li affaċċjaw mhux biss il-poplu Għawċi iżda wkoll dak Malti, fosthom telf ta' ħajjiet, djar meqruda u familji mifruda. Element ċentrali tal-esibizzjoni huwa rakkont tas-solidarjetà li wrew l-Għawċin li fetħu djarhom għall-Maltin li kienu qed jaħarbu mill-qilla tal-gwerra. Minkejja li Għawdex innifsu kienet ibati nuqqas ta' ikel, ħafna familji Għawċin qasmu l-qamħ u r-riżorsi li kellhom maħżuna biex jgħinu lill-popolazzjoni f'Malta f'mumenti kritiċi. Parti mill-materjali żebit ġej minn kollezzjoni estensiva miġbura tul is-snin minn Charles Bezzina u missieru Frank li dokumentaw b'attenzjoni stejjer, ġrejiet u oġġetti relatati ma' dan il-perjodu. Kollha jagħtu valur intimu l-relazzjonijiet u kuntatti personali ta' dak iż-żmien illi jsaħħu l-valur storiku tal-wirja. Ritratti tal-bini mġarraf li missieri ħa fi żmien il-gwerra bil-kamera li qiegħda hawnhekk on display li kien xtra fin-1938 u dan kien jagħmlu kontra l-liġi għax ma stajtx inti taħu ritratti ta' bini mġarraf waqt il-gwerra l-għadu seta' jużhom għal propaganda. Il-wirja tagħti il-ħajja l-irwol essenzjali tal-Arkivji Nazzjonali ta' Għawdex fil-preservazzjoni tal-memorja kollettiva u tal-wirt storiku tal-Gżira. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fil-fatt iddeskrivja bħala spazju ta' tifkira, imma wkoll għodda edukattiva għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri sabiex jifhmu aħjar x'għaddew minnhom is-sirietom u japprezzaw il-paċi u s-sigurtà li gawdi minnhom il-pajjiż illum. Din l-esabizzjoni hija miftuħa għal pubbliku fl-Arkivji Nazzjonali ta' Għawdex u tiżiden lil kulħadd jagħmel vjaġġ lura fi żmien biex jiskopri kapitlu kruċjali mill-istorja tal-Gżira u tal-pajjiż.